Fl-aħħar snin kważi ma sarx proġett wieħed fir-Rabat li ma kienx imxekkel minn sejbiet arkeoloġiċi. L-istess ġara bil-bini taċ-Ċentru Nazzjonali tal-Konservazzjoni tal-Ilma li se jwassal ukoll għar-riġenerazzjoni taż-żona tan-Nigret fir-Rabat. Sa fl-aħħar, wara li nbidlu l-pjanijiet minħabba sejba storika, ix-xogħlijiet fuq il-parti t'isfel taċ-ċentru qabdu ritmu tajjeb, kif spjega l-uffiċjal tekniku Manuel Sapiano. Allura qed jinbnew il-ġwiebi ukoll l-areas li ħajdawru l-partijiet arkeoloġiċi. Il-fażijiet li jmissu huma li ovvjament il-parti ta' fuq fejn ħajkun hemm iċ-ċentru għall-konservazzjoni tal-ilma u l-affarijiet tal-madwar, ġifieri l-playground, reading area, science area li huma leisure activities ħanejdu hekk. L-aċċess għal dan iċ-ċentru se jkun mid-żona tal-binjiet tal-Gvern u se joffri żona ta' rikreazzjoni għal residenti tal-istess bini. Ovvjament imbagħad il-ċentru jingħaqad mal-surroundings mal-area tal-housing estate hawnhekk u allura l-interface hemmhekk u kif jiġi landscape dik hija t-tielet fażi, l-aħħar fażi hija il-materjal li se jkun hemm l-exhibition material ħajkun hemm fiċ-ċentru nnifsu li ħanippruvaw immorru lejn sistemi interattivi, moderni, augmented reality. Dan il-proġett ser ikun l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'pajjiżna u rari fl-Ewropa, kif jgħid Daniel Azzopardi, kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma. U ħajkun jagħti ċans għal diversi ġenerazzjonijiet li apparti li jieħdu pjaċir f'dal-ambjent jifhmu iktar is-suġġett b'mod tanġibbli. Hemm tajjeb li ngħidu li ħajkun hawn wieħed miftit postijiet li għandek taħlita ta' siti arkeoloġiċi, entertainment u edukazzjoni. Is-sibt filgħodu żar ix-xogħlijiet il-Ministru Konrad Mizzi fejn qal li minn sempliċiment roundabout mitluqa għal dawn l-aħħar 25 sena se jingħata proġett li mistenni jagħti nifs ġdid lir-rabtin. U jistgħu wkoll it-tfal jilagħbu u jgawdu ambjent mill-isbaħ. Apparti minn dan kollu, f'dan is-sit se nkunu qed nirriġeneraw area tar-Rabat li kienet mitluqa, ġifieri se jkollna il-qatna biex ngħidlek żewġ safar b'ġebla waħda. Il-proġett qed isir mill-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru permezz tal-fondi Norveġiżi amministrati mis-Segretarjat Parlamentari għal Fondi Ewropej li ammontaw għal €1,500,000 euro. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch qal li dan il-proġett ser jibdel kompletament iż-żona kollha li maż-żona ftit li xejn ingħatat importanza jew investimenti f'dawn l-aħħar snin. Il-proġett mistenni jkun lest s'April li ġej.